Inselmilkom. Illum it-tlieta 6 ta' April, it-tieni jum tal-ottava tal-Għid. Nilqakom għal Quddiesa u Rużarju mmexxija mill-Arċisqof tal-Arċisqluna. Kemm il-darba fil-momenti ta' preokkupazzjonijiet u inkwiet ma narfux lil Ġesu. Hekk ġrala Marija ta' Magdala li jarfitu biss meta sejħilha bisimha. Illum inħalluh isejħilna bisimna u ninżlu nadurawh. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Ħut jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri tal-Għid. Int li nżilt mis-sema biex issalvana mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li ħadd il-mewt tas-salib biex tagħti ħajja lilna. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li qomt mill-imwiet u tlajt is-sema biex terġa' teħodna għand il-Missier, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missieri tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qattalb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek Quddies, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti salvajtna bil-misteru tal-Għid. Wettaq lil poplu tiegħek f'dan id-don Quddies. Biex issa li kiseb il-ħelsien sħiħ iħabbrek għal dik il-għena tas-sema li t-tama tagħha qiegħda tferħu fuq l-art. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħix u jissaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Narajt il-50 Pietru qal lin-nies tal-Ludija, ħajkun jaf fi żgur il-poplu kollu ta' Iżrael li lil dan Ġesu li intom sallabtuh Alla għamlu mulej u mestija. Dan il-kliem li semgħu laqtilhom qalbhom u qalu lil Pietru u lill-apposti l-oħra, l-aħwa x'għandna nagħmlu aħna? U Pietru weġibhom, indmu u jitammet kull wieħed minnkom fl-isem ta' Ġesu Kristu għal maħfra ta' dnubietkom. U intom tirċievu id-don tal-Ispirtu Santu. Għax il-weda qiegħda għalikom u għal uliedkom u għal dawk kollha li huma fil-bogħod, dawk kollha li l-mulej Alla tagħna sejħilhom. U b'ħafna kliem ieħor tom xhieda u wissihom billi qalilhom, salvaw lilkom infuskom minn dan in-nisel ħażin. Għalhekk dawk li laqgħu kliemu tamdu u dakinhar ingħaqdu mad-dixxipli madwar 3,000 ruħ. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Sewwa hi l-kelma tal-mulej kollox bil-fedeltà huwa għamel u jħobb id-dritt u s-sewwa bit-tieba tal-mulej mimlija l-art flimkien.
Alleluja, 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 alleluja. alleluja. Ara, għajnejn inmulej fuq dawk li jibżaw minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tiba tiegħu, biex jeħilsilhom il-mowt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Flimkien, alleluja, alleluja, alleluja. Ruħna tixxenna għal mulej u lajnuna u t-tarka tagħna. Ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna, kif fik hi t-tama tagħna. Flimkien, alleluja, alleluja, alleluja. Ħajollu l-insara b'tifħirhom, il-vittma tal-ajt, għax feda l-ħaruf in-naċ tiegħu mill-jasar tal-mowt. Ġesu reġa' ħabbeb il-midneb ma' Alla l-missier. F'taqbida tal-aġeb mal-ħajja inqerdet il-mowt u qam sit il-ħajja mill-qabar isaltan rebbieħ. Għajdilna Marija, ħabbrilna fit-triq lil min rajt. Jien rajt qabar Kristu l-irxoxta fis-sebħ tal-qawmien. Rajt l-anġli li ġew jagħtu xhieda, il-faxxa illi żar. Irxoxta mill-mowt Kristu Sidi li fih ittamajt. Marqu l-Galilija qabilkom, hemmhekk se tarawh. O nemmnu li llum Kristu irxoxta tassew mill-imwiet. Int mela Sultan, ħenna lina, o Kristu rebbieħ. Amen, alleluja. Dan hu l-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Marija baqgħet il-barra mill-qabar tibki. Kif kienet qiegħda tibki tbaxxiet lejn il-qabar. U rat żewġ tanġli lebsin l-abjad bil-qiegħda. Wieħed in-naħa tar-ras u l-ieħor in-naħa tar-riġlejn fejn kienu qiegħdu il-ġisem ta' Ġesu. Huma qalula mara, għalfejn qiegħda tibki. Iwieġbet għax ħadu lil Sidi u ma nafux fejn qegħduh. Kif qalet hekk daret lura u rat lil Ġesu wieqaf iżda ma ntebħitx li kien Ġesu. Ġesu qalilha mara, għalfejn qiegħda tibki. Lil min qiegħda tfittex. Iħasbet li kien il-ġardinar u qaltlu, Sinjur, jekk ħadtu int minn hawn, għejdli fejn qiegħdu u jiena nġibu lura. Ġesu sejħilha Marjam. Idaret u qaltlu bil-ludi Rabbuni. Jiġifieri Mgħallem. Ġesu qalilha la tmissnix għax għadni ma tlajtx għand il-missier. Imma mur għand ħuti u għajdilhom li se nitla għand missieri u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Marija ta' Magdala marret għand id-dixxipli u tagħthom l-aħbar. Rajt lill-mulej u qaltilhom x'qalilha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu biedna. Għalfejn qiegħda tibki din il-mara imwiżna u mħarka imqanqla mill-imħabba tmur biex tidlek il-katavru tal-maħbub Ġesu biżjud imfewħa b'sinjal ta' qima
u ta' preservazzjoni u ssib qabar vojt. Tibqa' tippretendi li ssib katavru. Jekk ħadtu int minn hawn għejdli fejn qiegħdtu, jiena nġibu lura. Ix-xewqa tagħha hi li terġa' ġġib il-katavru ta' Ġesù fil-qabar. Għaliha l-qabar vojt iġala tibki. L-anġli u Ġesù jistaqsuha għaliex qiegħda tibki quddiem il-qabar vojt, għaliex qiegħda tibki. Hi qiegħda tfittex lil Ġesù. Imma Ġesù ma nsibuhx fl-oqbra. Ejjew nifhmu ftit kemm nagħmlu oqbra għalina nfusna fil-ħajja u għal Ġesù. L-oqbra ta' tradizzjonaliżmu sfrenat. Il-qabar ta' min jaħseb li aħna biss għandna raġun u ħaddieħor dejjem fl-iżball. Il-qabar li l-Ġesù mpoġġuh jisu ġo kaxxa jew ġo gaġġa. Aħna hekk iridu nagħmlu. Ħejdulna fejn qiegħed ħalli npoġġuh lura ġo l-qabar. Ma Ġesù isejħinna b'isimna. Jarafna u jafna. U jgħidilna iżommunix, dik la tmissnix tista' tkun ukoll iżommunix. Morru għand ħuti u għajdulhom li se nitla' għand missieri u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Din il-kelma ta' Ġesù tibda tispjegana il-frott ta' daw il-jiem Quddiesa tal-Għid li qegħdin niċċelebraw. Alla huwa missier Ġesù, għax Ġesù huwa Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Ma Ġesù jsejjaħlu wkoll missierna. Illum dan il-Vanġelu tal-Irxoxt nibdew insejħu lil Alla missierna kif għallimna hu. Meta titolbu għajdu hekk missierna li inti fis-smewwiet. Alla tiegħi xina ħaġa waħda miegħu u Alla tagħna. Aħna maħniex Allat. Imma kif jgħidu missieriet il-Knisja bil-misteru tal-Għid, Alla sar bniedem, obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib, u Alla qollih. Fil-misteru tat-tluħ tiegħu jiena għandni ma tlajtx għand il-missier anke l-umanità tagħna hija merfuqa l fuq. Marija ta' Magdala ssir l-ambaxxatriċi tal-qawmien. Din il-mara magħżula minn Ġesù biex tkun hi l-ewwel persuna li tagħti l-aħbar. Marret għand id-dixxipli, rajt lil mulej u qaltilhom x'qalilha. F'dawn il-jiem aħna se nkomplu naqraw dak li jgħidilna l-Vanġelu fuq dan il-mument straordinarju tad-dixxipli li skopru l-qabar vojt u mbagħad jiltaqgħu ma' Ġesù. Ninnutaw f'diversi Vanġeli li għalkemm Ġesù jidher għall-għajnejn tal-ġisem, il-vuċi tiegħu jisimgħuha bil-widnejn tal-ġisem, ma jarfuhx immedjatament. Donnu il-fattizzi tiegħu straordinarji jew inbidlu. X'kien ġara? Kif narfuh lill-Irxoxt? Għaliex Marija ta' Magdala tħares lejh u taħseb li hu il-ġardinar? Tarfu biss meta jsejħilha b'isimha.
U fil-Vanġeli ta' daw il-ġranet ninnotaw din il-ħaġa ssir ripetutament. Għaliex l-irxoxt għandu il-wiċċ ta' kull wieħed waħda minna, tal-umanità kollha. Dak li qal kont bil-ġuħ majtuni, kont bil-għaċu sqejtuni. Dak li jgħid lil Pawlu lil Sawl għaliex qiegħed tippersegwitani. Ifisser li bil-misteru tal-qawmien il-mulej jieħu s-sura ta' kull wieħed waħda minna. Aħna ma nistgħux impoġġu l-Ġesu fil-qabar tal-istatwi tal-kartapesta, fil-qabar ta' tradizzjonijiet. Irridu niltaqgħu miegħu ħaj fl-aħwa fostna, fejn 2 jew 3 jinġebgħu u jinġabru f'ismi, hemm jiena nkun f'noskom. Il-preżenza ta' Ġesu irxoxt hija preżenza ġdida li ġġedded. U nitolbuh il-mulej din il-grazzja li aħna narfuh f'xulxin u fil-misteru tal-qsim tal-ħobs. Imma kull meta niltaqgħu miegħu se jsejħilna bisimna. U hemmhekk narfu li jħobbna u ta' ħajtu għalina. Nitolbu biex aħna inkunu nistgħu narfu lil Ġesu fiċ-ċirkustanzi kollha ta' ħajjitna. Imma nitolbu wkoll biex il-komunità nisranija ma ddumx ma terġa' tiltaqa' flimkien għal qsim tal-ħobs. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li huma milquta mill-pandemija, il-morda, il-frontliners, l-awtoritajiet tas-saħħa biex il-mulej jagħti faraġġ, għaqal u kuraġġ lil kulħadd. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja. Nitolbu għal popolazzjonijiet milquta minn diżastri naturali biex il-mulej ikun il-faraġġ ta' kull wieħed u waħda minna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna li qegħdin ftar fil-ħajja u f'xifer il-mewt biex iħarsu lejn il-mulej bħala d-dawl ta' ħajjithom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna. U tagħtina l-grazzja li aħna nħossu tassew il-ferħ tal-għajt ġo qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' minn idejk mulej it-tifħir glorja ta'
Ħen mulej għal-familja tiegħek u ilqa l-offerta li qiegħda tagħmillek. Għatija l-għajnuna u l-ħarsin tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li l-qalat u tasal għall-lena ta' dejjem fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Jekk Sewwa u sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa d-nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smowiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smowiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija. Ħaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu il-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu.
Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fis-smienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. U Alla li tista' kollox inti tajt lill-familja tiegħek il-grazzja kollha tal-magħmudija, għati widen għat-talb tagħna u għamel li qlubna jitħejjew tajjeb biex ikun jistoqilna lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Nroddu ħajr lill-Alla, alleluja, alleluja. Noffru dan ir-Rużarju għal paċi fid-dinja. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-glorja, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-glorja, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tela s-sema.
Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru n-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-glorja meta Sinjur tagħna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru n-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Konsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smawwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfridna d-dumbietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smawwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajdu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna l-nirpu nolfu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Jagħmela avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina Quddieshom Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Kont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naffru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddirilhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla, Henna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, henna lina, Spiritu Quddies Alla, henna lina, Trinità Quddies Alla wieħed, henna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewkba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnista minal l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, aħfridna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja,
Ħenna lina Itlob għalina qaddieshom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk, li ngarru dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni ikunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Rażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Lilek Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Ġuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni hekk ikun. San Ġusepp ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Pawl Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-imqazza Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni uomu, imbirek San Ġusepp Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.
Ir-Rużarju l-barka sagramentali wasluna fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Matul l-aħħar xhur, il-Knisja komplet tagħmel ħafna xogħol fejjiedi fis-soċjetà Maltija u tajn lil persuni vulnerabbli u l-familji fil-bżonn. Jekk tixtieq tajn lill-Knisja tkompli l-missjoni tagħha, tista' tagħti donazzjoni billi tidħol online fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew iċċempel fuq 21-241-281 għall aktar dettalji. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Insellmilkom.